Biex id-deputat parlamentari indipendenti Rozjan Kutajar tiġi introdotta lura fih dan il-grupp parlamentari Laburista u il-Partit tal-Labor trid tagħmel apoloġija ġenwina u sinċira. Dan kien kliem il-Prim Ministru Robert Abela meta mistoqsi aktar kmieni din il-ġimgħa mill-ġurnalisti madankollu sal-lum għadna ma nafux lil min trid tapoloġizza Kutajar u dwar xiex. Għallaqstant, is-sibt filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Rodrik Galdes u sieħeb fuq l-istess distrett ta' Kutajar x'għamlet ħażin l-eks segretarju parlamentari biex tiskuża ruħha iżda l-Ministru saba diffiċli biex iwieġeb. X'għamlet ħażin Rozjan Kutajar? Naħseb m'għandix inżid ma' dak li qal il-Prim Ministru. Għalli trid tagħmel apoloġija ma taxix. Nerġa' ngħid m'għandix inżid ma' dak li qal il-Prim Ministru. Ma qalx taxix trid tagħmel apoloġija. Nerġa' ngħid m'għandix inżid ma' dak li qal. Ma tafx taxix trid tagħmel apoloġija. Rozjan Kutajar hija kandidata u anka ħdimt magħha kemm bħala segretarju parlamentari. Il-Prim Ministru kien ċar fil-pożizzjoni. Għalli trid tagħmel apoloġija, ma taxix trid tagħmel apoloġija. Diġà weġibt. Ma tafx tgħidli taxix trid tagħmel apoloġija. Diġà weġibt. U insista illi il-Prim Ministru kien ċar fi kliemu iżda Robert Abela kien kollox minn barra ċar. Naħa tagħha tkun lesta illi testendi apoloġija għal dak illi sar u nemmen ukoll li meta persuna tesprimi soba ġenwina u tesprimi wkoll apoloġija li tkun waħda ġenwina hemmhekk ukoll għandha tingħata tinċas. Domanda illi għamilna wkoll il-Ministru Imbonnici fejn hu wkoll ħassu skomdu għall-aħħar iwieġeb dwar xiex għandha tagħmel apoloġija ġenwina Rozjan Kutajar bil-Ministru ukoll jistaħba wara diskors Abel. Rozjan Kutajar x'għamlet ħażin? Ħaġa saqsini kieġbu. Rozjan Kutajar x'għamlet ħażin? X'inhi d-domanda? Għax il-Prim Ministru qal illi trid tagħmel apoloġija, x'għamlet ħażin? Jiena naħseb illi fejn jidħol l-Onorevoli Rozjan Kutajar, il-Prim Ministru ikkummenta u għamel il-kummenti tiegħu. Fem illi jekk ma tkunx ma tagħmilx apoloġija f'każijiet simili, tkun qed turi sens illi mhux verament tkun qed temmen inti li għandek tiddaħħal lura u allura nifhem illi l-apoloġija għandha tiġi estiża. Għalli trid tagħmel apoloġija dwar xiex, ma qalx dwar xiex u ma qalx lil min trid tagħmelha. Ġew Eġipte, grazzi ħafna. X'għamlet ħażin biex tagħmel apoloġija? Ġew Eġipte, grazzi. Ġifieri jiena il-Prim Ministru tkellem dwar dan is-suġġett. Ma qalx għal xiex trid tagħmel apoloġija. Iva ma jaħsra. Ġew Eġipte u ġatlek li kelli ngħidlek. Fl-aħħar ġimgħat Rozjan Kutajar talbet lil Abela biex jilqaħħa lura mal-Labor wara li l-NAO qis l-impjieg li kellha mal-ITS bħala wieħed fantażma. Madankollu, jekk Kutajar titlob skuża għal dan l-impjieg fantażma, mela mingħajr ebda tlaqli tkun qed tammetti li żbaljat għal daqstant wieħed jifhem li jkollha tirritorna l-flus lura li tħallset minn but il-poplu. Intant, il-Ministru Michael Falzon matul l-intervista li saritlhom il-Professur Andrew Azzopardis filgħodu insista għal aktar minn darba il m'għandu ebda problema li Kutajar tiġi lura mal-Labor. Ma dejaqniex li tiġi lura Rozjan Kutajar, ngħidha bla tlaqli. Iżda xorta waħda ħadd għadu ma speċifika għal xiex Kutajar tiġi mitluba biex tagħmel apoloġija la darba sa ftit tal-ġimgħat ilu istess kienet qed tisħaq illi mhux talli ma żbaljax talli kienet qed tiġi attakkata biex il-ħajja politika tagħha tiġi mfixkla.